Hekk kif nhar is-Sibt li ġej ser issir l-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista, dawk eliġibbli għal vot irċivew in-notifika meħtieġa sabiex ikunu jistgħu jixħtu l-vot tagħhom f'wieħed mit-13 post tal-votazzjoni madwar Malta u Għawdex. Spjega dan iċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista, Dr. Dean Healy, li qal li dawn il-persuni biss huma eliġibbli li jitlu fil-post tal-votazzjoni nhar is-Sibt li ġej. Bażikament iridu jieħdu dan id-dokument magħhom fil-post tal-votazzjoni allokat lilhom flimkien ma' dokument uffiċjali maħruġ bil-gvern li fuq ikollu ritratt ta' identifikazzjoni. Ġifri, kull min ma jkollux wieħed minn dawn iż-żewġ dokumenti mhuwiex intitolat biex jidħol fil-post tal-votazzjoni. Għal dawk li għadhom ma rċivewx in-notifika jew inkella tilfuha, Healy spjega li dawn għandhom jagħmlu kuntatt mal-uffiċċju elettorali. Għaddej proċess bħalissa fejn qegħdin nirċievu rikjesti minn persuni fil-ċentru Nazzjonali Laburista u qegħdin jinħarġilhom dokument ta' sostituzzjoni għal dak l-oriġinali. Bażikament bih dan id-dokument inti tkun tista' taċċessa għal post tal-votazzjoni u hemmhekk jinħarġlek l-aħħar dokument finali li huwa d-dokument tal-vot. Meta wieħed jasal fuq il-post tal-votazzjoni, se jingħata l-polza bir-ritratt taż-żewġ kandidati fuqhom. Inti ħatara illi hemm ballot paper illi fuq u hemm ir-ritratti taż-żewġ kandidati, fuqhom trid tagħmel sinjal salib taħt il-kandidat il-preferut tiegħek. Sinjal wieħed li huwa ċar u hemm ukoll il-post indikat fejn irid isir dan is-salib li permezz tiegħu inti tindika preferenza waħda miż-żewġ kandidati. Dwar dawk eliġibbli għal vot iżda li diġà għamlu dikjarazzjoni li fil-jum tas-Sibt se jkunu msifrin, Dr. Healy fakkar li l-votazzjoni bikrija ser issir nhar l-Erba' li ġej fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Ser ikun hemm il-votazzjoni għaddejja ġurnata kollha ukoll nhar l-Erba' li ġej mit-8 ta' filgħodu sa 8 ta' filgħaxija. Għal iktar tarif, wieħed għandu jagħmel kuntatt mal-Uffiċċju Elettorali fuq in-numru 2090 1771. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.